Huwa id-dmir tal-Ministeru tal-Ippjanar u tal-Gvern li jipproteġi l-interess tal-pubbliku u jiżguraw li l-liġi tkun ugwali għal kulħadd. Iżda minkejja l-għajta tas-saħħa lil Maltin ftit xhur ilu, is-sitwazzjoni tidher ferm differenti u ċar li l-Maltin u l-Awċin m'għandhomx leħen f'dak li jolqod direttament l-ambjent ta' madwarhom u slogan aħjar kien ikun nieħdu is-saħħa lil Maltin. Dan intqal mill-NGO Għawdex fittra indirizzata lill-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri kif flimkien ma' 14 laqda oħra fosthom il-KSU din l-Art Ħelwa, BirdLife Malta, flimkien l-Ambjent Aħjar u l-Moviment Graffiti insistu li nsabu mhux biss inkwetati iżda irrabjati ferm b'dak li qed jitħalla jiġri fil-qasam tal-ippjanar f'pajjiżna. Din is-saga kollha bdiet wara li ċertu żviluppi li kienu saħansitra mwaqfa mill-Qorti tal-Appell issa ingħataw l-approvazzjoni xorta waħda minħabba li ġiet introdotta prattika li tmur kontra ir-rule of law. Għawdex spjegat li applikant li kellu l-applikazzjoni revokata b'mod assolut reġa' issottometta applikazzjoni ġdida għall-istess talba mal-Awtorità tal-Ippjanar. U din ġiet aċċettata minkejja li l-qorti ddikjarat dan il-bini bħala illegali. Fil-prattika kellek żvilupp illegali li xorta kiseb il-barka tal-planning. Fil-waqt li l-NGO spjegat li din ma jxejn ħlif daħka f'wiċċ il-ġustizzja huwa totalment inaċċettabbli li s-sistema titħalla taħdem b'dan il-mod. Din mhux biss falliment tal-ġustizzja ma' assurdità assoluta kif saħansitra li żviluppatur jista' jibqa' għaddej bil-kostruzzjoni minkejja li l-applikazzjoni tkun għaddejja fi proċess ta' appell mingħajr restrizzjoni ta' ġejn. Għawdex u laqdiet oħrajn fakru kemm lill-Ministru Camilleri kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela li kienu wedew illi se jbidlu l-affarijiet u lura f'Mejju tal-2023 propju f'jum il-ħaddiem Abela nnifsu saħaq illi x-xogħol ta' kostruzzjoni ma kellux ikompli la darba ikun qed jiġi kontestat quddiem tribunali jew fil-qorti. Madankollu jidher illi diskors ta' Abela jiswa suf kif aktar minn sena wara hekk għadu qed isir. Minkejja diversi proposti u suppost konsultazzjoni Għawdex saħqet illi għadu ma sar xejn u issa żejjed kollu żejjed. L-NGOs insistow li dan kollu qed inaqqas il-fiduċja tal-poplu fil-waqt illi jżid l-attitudni ta' xejn mhu xejn fost min jabbuża b'messaġġ ċar illi id-deċiżjonijiet li jittieħdu mill-Awtorità tal-Ippjanar jinjoraw għal kollox dak li teżiġi l-qorti. Għaldaqstant huma appellaw għal azzjoni immedjata u urġenti sabiex dan it-ħassib jiġi indirizzat ħalli s-sentenzi tal-qorti ikunu rispettati u l-integrità u l-kontabilta jkunu pilastri ta' awtorità li suppost ħares l-interess tal-pajjiż u taċ-ċittadini tiegħu.